Disaw disajn tifelu tifla ta' bejn 3 u 12 sena et jattendu skola sajf fil-bini tal-Inspire Fruity Line. Skola sajf b'differenza fejn il-Fondazzjoni Inspire temmen u tisħa fuq l inklużjoni soċjali. Tant li 35 min dawk li et jattendu u matfal b'dizabilita. xewqa tal-istess fondazzjoni tmur li l-in mill skola sajf fil-bini ta' kif spiega l tal-Inspire Antonello Gauci li nishtiqun għamlu u għali li naraw li kunem iktar organizzazzjonijiet, iktar kumpanji kummerċjali li jistaw joffru dak il-servizz ta' inklużjoni li jilqaw tfal disabilita u kunem uh, din inklużjoni jtisseħ dawn l-iskejja. Kull klassi kolla mal-15 student u jkun konsidratu koll il-numru ta' tfal b'disabilita fl-istess klasi. It-tlieta' fil-ħodu mart il-Prim-Ministru Michel Muscat għatet ftit-ħin fil-kumpless Inspire fejn prezentat donazzjoni fissam il-Fondazzjoni Marigold li għatċer persin taħħa. Dal-an kif id daw li l-inspire kollha spiza ta' madwar 20.000 euro kull sena biex skola sajf tkun possibli. Ja tajba sewa tfal li għandhom dawn it challenges li jarraw tfall uħra u jisperaw ruħum. Pero ja tajba u kolla li għandhom challenges li pero għet eh, rabbu kuxienza biex jajxu anka ma dawn it-tfal u jaraw ukoll id-diffikultajiet li huma jgħaddu minnhom. Mart il-Prim-Ministru faħret anki l-impenn tal-ħaddiema li fid-dawn li jfaċċjaw dawn l kull-jum iservu ta' aspirazzjoni għal ta' madwarhom. Intant lan tal-Fondazzjoni Inspire jiġifieri dakal soċjetà aktar inklusiva qed jintlaħaq u xi data dan huma tfal infusom. Għat t-sawr skuferna u għas għaxna borru pool, għoddu li labu fl-imkien, borru horse riding, craft, pottery, E dejja għaffar differenti kull-jum. Pool, horse riding, MSR, pottery. U kik kollok tarġa t-ġi, sena d tarġa t-ġi? Zgur, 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 zgur,